fid-debut tal-coach tagħhom Danilo Doncic, Valletta sofrew it-tmien telfa staġjonali kif ġew belugħba minn Sajrin snejb wieħed. It-tim minn San Pawl il-Baħar kienu kapaċi jdawru telfa f'rebħa sabiex iżżammew il-ħames post tal-klassifika. Valletta ħarġu ferm aggressivi u marru fil-vantaġġ meta Mario Fontanella għadda lej Ivan Kurjuriċ li appena sab il-ballu ma saqajh venven xut li kważi faqa x-xibka. Iżda il-ferħ tal-Beltin dam għal ftit minuti e kif it-tim minn San Pawl il-Baħar ġab l-iskor indaqs permezz ta' Vitor Vieira li rċieva minn għand Degran Jackson u qudiem il-goalkeeper ma żbaljax. Flox minuta ċans ta' Sajrin se kif xut fil-baxx ta' Degran Jackson bi Gwarnjoni jilqa' minn għall-problemi. Fi 23 minuta Sajrin smaru fil-vantaġġ meta wara indeċiżjoni difensiva reġa' kien Vitor Vieira li approfitta u xeħet il-ballun wara Gwarnjoni. Sajrin reġa' weddew il-lasti Beltin fis 36 minuta meta free kick ta' Mario Slubis Gwarnjoni laqgħa iżda ma żamx sabiex daħal Bogdan Gavrilla li mill-viċin ixxutja barra. Fis-57 minuta kien id-difensur ta' Sajrin Diego Albanese li għana mifu l-linja xxut ta' Haris Dilaver ta' Valletta. Ma sija lob kienet il-minduda li ċaħdet li Degran Jackson mis-sodisfazzjon tal-gowl. Valletta ippruvaw joħol u xjattakk lejn il-lasti ta' Jonathan De Bono iżda id-difiża avversarja żammet sot. Skor finali Valletta 1 Sajrin 2 bi ovvi player tal-logħba kien Degran Jackson ta' Sajrin referi kien Matthew De Gabriele.